Għal dawk li kienu ħasbu li l-festi waslu fit-tmiemhom madwar Malta u Għawdex mhux eżatt għaliex fil-Gudja f'dan tmiem il-ġimgħa u anke fl-aħħar tmiem il-ġimgħa ta' Ottubru hemm żewġ festi oħrajn. F'dan tmiem il-ġimgħa hemm il-festa tal-Madonna tar-Rużarju u għalhekk bħal kull festa oħra qed jitħejja spettaklu pirotekniku. Hemm programm kemm ta' Nar tal-Art kif ukoll Nar tal-Ajru, imma l-istennija din is-sena hija l-ksur ta' rekord partikolari l-akbar dragster li jaħdem bin-nar. U bażikament qiegħed fuq 4 records. Tifhem għandek il-wisa, l-oli, it-tul u kemm jimxi bħala distanza. Issa bħala oli tul u wisa ħadnieh bħala speċi issa kemm jimxi li rid jaqbes il-189 piedi. Saqsejnieh ukoll jispjegalna kemm l-element ta' nar se jkun qed jintuża f'dan id-dragster partikolari. Bħala nar u għandek il-funtani u għax mbagħad jixer bħala bid-dawl, LEDs. Funtani jem, fimni, fuq 500. Il-festi fit-tmiem il-ġimgħa fil-Gudja jilħu l-qofol tagħhom bil-purċissjoni tal-Madonna tar-Rużarju.